Il-Gvern huwa l-ikbar konsumatur f'pajjiżna u mill-Kumitat tal-Kuntratti biss jgħaddu ftit anqas minn 300 miljun euro f'xiri ta' affarijiet u servizzi. Il-Ministru Ċikluna qal li għalhekk irid ikun il-Gvern li jagħti l-ewwel eżempju favur il-ġenerazzjoni ta' enerġija aktar nadifa. Ħabbar li l-Kumitat tal-Kuntratti rnexxielu jnaqqas il-perjodi tas-sejħiet għall-offerti b’20 jum grazzi għas-servizzi elettroniċi. Jaqtaw il-perjodu tat-tendering b’20 ġurnata. Dak li huwa e-procurement ġifieri li jsir permezz tal-email jew inkella l-internet se jieħu iktar importanza u bekk ġifieri il-proċeduri jitħaffu. Peress li ħafna tenders joħorġu minn dipartimenti u ministeri, uffiċjali tal-Gvern se jkunu mħarġa dwar kif jista' jiġi rispettat l-ambjent u l-enerġija alternattiva tkun punt kruċjali fil-proċess tat-tendering, b'tali mod li l-ispejjeż ma jirriżultawx astronomiċi. Konsorzju bl-isem Grazzi għandu lan li jassigura li x-xiri tal-Gvern jilħaq dawn l-anijiet. Dan huwa proġett bejn numru ta' pajjiżi fil-Mediterran. Tkellimna ma' Daniel Grima li qed imexxi l-konsorzju f'pajjiżna. Jidher li l-Electronic Public Procurement huwa kemm xejn avvanzat komparat ma' pajjiżi oħra fosthom Ċipru u anke Korsika. Dan jgħin sabiex il-Grazzi Project li huwa IT tool jiġi introdott b'mod iktar faċli. Osservazzjoni interessanti tal-proġett Grazzi li 70% tal-entitajiet Maltin li applikaw għal tenders pubbliċi jemmnu li ċertifikazzjoni ambjentali hija parti essenzjali mill-kriterji li jiddeterminaw jieħdux it-tender jew le. Dan meta f'Ċipru ir-rata hija biss 14%.